Il-minuta tibda issa. Michelle Castelletti, direttur artistiku ta' Three Palaces Festival. Michelle, meta ddeċidejt illi tibni l-karriera tiegħek fl-arti u fil-kultura wkoll? Għatħol, nintu nafx eżatt il-punt, niftakarni meta kon żgħira pereżempju niddirieġi Beethoven 5 quddiem il-mera. Imma dak iż-żmien kont se nsir avukata suppost jiena. Ma mbagħad naħseb tant kemm taffettwani b'mod ġewwa fija internalment il-mużika u l-arti kollha. Li speċi aktar ma kbirt iktar xtaqt naqshom di ma' kulħadd. Ndu ngħid li tant kemm tista' tagħmel differenza lin-nies tarrikkihom tara jisu xi ħaġa tinxtel ġo nies meta nara dik. For me ngħid, all right, we've done it. Michelle, fuq xi qed taħdem bħalissa ħalli anki aħna nkunu nistgħu ngawdu xogħolok iktar ukoll. Three Palaces Festival għandu l-edizzjoni tiegħu fi-27th of October sa 2 ta' Novembru l-ħadd u għandna affarijiet differenti. Il-tema hija konverzazzjoni u qed nagħmel mod li l-artijiet bejniethom ħajitkellmu. Jiġifieri għandna minn kollox konverzazzjonijiet u li nixtieq li noħolqu iktar konverzazzjoni biex in-nies jibqgħu jitkellmu flimkien, jaraw kif l-arti mhux kollox segmentata li imma kollox jitkellem ma' xulxin noħolqu ħafna links. So dik il-ħaġa li jmissli hawnhekk Malta.